L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Malta Enterprise u l-IMEC, wieħed mill-aqwa ċentri ta' riċerka ta' ċipep elettroniċi fid-dinja, bilan li tiġi xprunata l-innovazzjoni fl-industrija tas semikondutturi f'Malta. L-iffirmar mal-IMEC jimmarka l-intenzjoni li dan iċ-ċentru jikkollabora ma' Malta u li jimbotta l-industrija b'mod partikolari l-startups fl-oqsma tad-diżin taċ-ċipep. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, spjega li permezz ta' dan il-ftehim se tkompla tissaħħaħ l-ekosistema tal-eco-chips u s-semiconductors. Bis-saħħa ta' Chips Act illi l-Unjoni Ewropea qed tmexxi l-qudiem u anke bil-kollaborazzjonijiet li qed nagħmlu fosthom dak li firmajna llejla ma' IMEC li hija l-ikbar istitut ta' riċerka fl-Ewropa u waħda mill-ikbar fid-dinja sabiex issir riċerka u żvilupp ta' prodotti li għandu x'jaqsmu ma' semiconductors u nanoelectronics qegħdin inħarsu illi inkomplu nsaħħu l-ekosistema lokali f'dak li għandu x'jaqsam mal-microchips u s-semiconductors. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi, Silvio Xkembri, laqa din l-inizjattiva u konferma l-ħeġġa tal-Gvern biex jkompli jinvesti f'din l-industrija. IMEC hija fost waħda mill-ikbar organizzazzjoni fejn tidħol riċerka u innovazzjoni u dik hija proprju l-politika meta nitkellmu fuq id-diversifikazzjoni fejn irridu nimbuttaw l-ekonomija tagħna ta' pajjiżna. Speċjalment fejn l-startups u anke il-competence center fejn tidħol is-semiconductor industry ġewwa pajjiżna.